Kemm hu importanti għalik li tkun strong? ħafna, ħsebu. I mean, jina kelli nkun strong minn meta kon zaħira, ġifiri, biex wasalt fej wasalt u kelli li l-kom u rabbejt familja. U l-achievements li għandi, ġifiri, bl-strength li rabbejt matul l-snin. Fil-fat, nibdew minnem. Inti kellek misirek alkoholiku, twalit u trabbejt fil-far. Iva. F'karrija. Id-diskrivi l-eżistenza ta' Francis Mallia bħala tifla. That was very sad. I mean, u ta' dwejja noqdu b'żewġ mamar minnar kamra tal-banju, toilet infarrak. Għal-bidu kena toilet fil-garlarija, u t-toħroċ biex nkella tamel, un-bat t-siju ranġaħulna biex iġi ġewa. Għatma kelli sodda, so kemm iż-żewġt, konna nifres fl-art. Ħwejjeġ dejjem jew hand me downs, jew għattajn, jew faqar. Ġil ma kenniex niklu. Issa l-problema kienet marx noqtna kontra d-dadi tajju, I mean vera alkoholiku. Imma kellu problema, so kien raġel intelligenti ħafna. Qalbu tajba ħafna. Imma kellu l-problema ta' xorb, ma ta' jixrob mbagħad. Nikollu l-problemi ma jafx x'inhu jagħmel. Għal-kem li l-loħti għatma sawatna, safajna fina, li żgur li l-għas l-loħti ta' imma mal-mami kien ikollu ħafna xie għajtu xie tlita ta' fil-ħodu għek, sip l-lamok fuq s-sodda tijak u jajjat fuq għajk. Esperienzi korroħ, ma tantx nisti nerġan naħseb fuq. Terġa' tgħixhom? No, naħseb fuq. Bissa ngħixhom żgur. U semmejt li kien hemm ħafna ġranet fej kienu ħafna, maċ ħafna fil-fat, kienet ġili. Kienu ħafna ġranet fej ma kienx ikolkom xtiklu. Isma, by the way, ħala melna għanda l-punt li l-lejla ħal-staqsim mistoqsijiet li ħafna nis ħajdu dak għall-reċtata speċa. U ma dawma ġeneralment jiena lilek nafek minn emilek iktar mill-ġrajiet li tajt. Allura speċa dal-mistoqsijiet li t-nistaqsi, jien ovvijament kon naf li teħx karrija, eccetera, pero ma konx naf kemm kienet rikorrenti speċa t-tema ta' xorb li ma jkollkom xtiklu. Naf li inti kont naqra speċa l-ħasler tal-familja li kont provat mur terranġa biex jkollkom biex tiddubbaw xtiklu. Kemm kienet komuni il-fat li ma kienx jkollkom? Le, mux ħafna, imma ma nafx, ħanajdom issa ma nafx jekk għandix najdom, imma dak iż-żmien pereżempju kienet tibgħat lilja tal-ħanud biex niddejjen, għax dak iż-żmien jekk m'għandekx flus tmur tal-grocer u tiddejjen u jiktbu x'għandek ittihom hekk. I mean tal-mistħija tistħiet ma ngħidu issa ntihomlok u iktibhom please. U mbagħad meta tiġi paga niftakar kienet Wednesday. Kull nhar terba. Tmur ħallas li għandek tagħti u tispiċċalek kważi l-paga u terġa' tibda s-cycle. Francis mur ġib ftit għajlu. Il-paga għalfejn ma kienx isservi, fis-sens li sempliċement kienet paga baxxa. Le, kellu paga tajba d-dedi, għax kien jaħdem mal-armi. Sewa. Kellu paga tajba u ħiniet tajbin, imma kellu problema ta' xorb u so kien jixrob ħafna. Allura jaħli ħafna flus fi xorb. U kien jilab ukoll. Kien jilab il-bixkla. Bixkla xejn? Ma nafx, ma qatt ma. X'għad jaf x'in il-bixkla? X'għad tarek jaf x'in il-bixkla? Bixkla? Ma nafx, qatt ma. So. U għammi ma tantx kienet ġifieri marra tad-dar eżemplari laqqas. Laqqas, għalfejn. Ma kienx tnaddaf, kienna ħafna ħmieġ. Dak it-tip, ġifieri. Mente iżda qed tipponta lej l-idea li fis-sens li inti kellek iktar responsabilità milli suppost ta' dik l-età jew. L-infanzja tiegħek inti gawdejta? Sorry? L-infanzja tiegħek gawdejta? Tfulija hekk? As general, no, le, general hekk. Tħares lura, le, ma kienx feliċi, laqas xejn.
Xej. Imma mbagħad ma nofs, jinna fit-siju kien joħroġ nar ta' ħadd immorru, aħna close pamazzijiet. L-imtiju. Uncle Twan. Uncle Twan. Il-papa ta' Mariella u Stefani. So kien hemm momenti u jew nilabu fit-triq saħda sta bil-lejl ma' tfal l-oħrajn nilabu żibleġ il-ħabel. Daw kienu momenti sbieħ. U billina kont isni ġejja minn familja kon deprived minn ċerta affarijiet. Konna mill-almu tiegħi biex nerbaħ. Biex inkun tajba f'saħħa taf kif. Biex tikkumpensa spiex ta'? Iva, biex nieħu dik is-sodisfazzjon li erbaħt, I'm good in something. U għax dik li tinsaqsi, ifhem li trabbejt fiha inti ma jidhirlix li kien hemm speċa sinjuri żgur ma kienx hemm. Meta kontu tikkumparaw mal-bqija ta' triq? Le, kien hemm kienu komdi. U kienu kieku il-familja tiegħi kienu iktar responsabbli lejn il-familja. Missieri u ommi konna nkunu tajb bħall-oħrajn. Għax il-paga kienet aħjar minn ta' ħadd ieħor probabbli. Il-vizzi kienu li kisruħ. U n-nanna kienet tagħmel xogħol? Xogħol. Fis-sens kienet taħdem, kienet tfittex li kolkom introjtu ieħor? Le, dak iż-żmien ma jaħdmux. L-ommijiet ma kienux jaħdmu. Sawa. U x'kien dik il-ħabta, x'kienu hekk l-iktar affarijiet, tiftakarx kienu l-affarijiet li kienu vera jinkwetawk li kont konċernata dwarhom? Ġon, jekk sa tmur torqod u missier kadu ma ġiex, taf li ħajġi fis-sakra, ma tafx fiex ħin, ma tafx hekk se jagħmel storbju. Tifla daqs it-tifla tiegħek qed ngħid jiena. Immaġina, tistembaħ bil-lejl di tifla blajjat u storbju. So, daw l-affarijiet li kienu. Di xi ħaġa li baqgħet tiġri. Baqgħet tiġri sa kemm iżżewwiġt.